Fl-ewwel podcast tal-Partit Laburista Isma' Din, mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Abela tkellmet fuq qatt ta' temi soċjali. Fost l-oħrajn qalet li tirrabja meta tara jseħħu ċerti każi ta' femiċidju minkejja l-għarfien li hawn fuq ir-rispett lejn in-nisa u l-ugwaljanza. Irrabja meta nara li fis-sena kemm ilu 2022 rajna il-qtil ta' Polina Demska illi din kienet qiegħda volontira tieħu ħsieb il-qtates ta' Sliema u spiċċat maqtula propju għaxi mara. Ġifri xorta waħda għadna minkejja li nitkellmu favur in-nisa, minkejja li nagħmlu liġijiet u nipprovaw ninkludu lil mara f'kull sfera ta' ħajjitna, xorta waħda għadna naraw din il-vjolenza fuq il-mara sena wara. Ġurqas li ħed għaddit sena. Xi tħoss meta tisma'hom? Rajna il-qtil ta' Pelin, nħoss rabja kbira u rabja illi il-mara xorta waħda għadna nħarsu lejha bħala il-weak gender. L-avukat Dean Healey qed imexxi dan il-podcast il-ġdid mill-Partit Laburista tkellem ma' Dr. Abela dwar l-importanza tal-benesseri u s-saħħa mentali li ddiskrivithom bħala fundamentali biex persuna temmen fiha nnifisha, tibni l-konfidenza fiha nnifisha u teleb l-ansjetà. Ipproponiet li kif il-gvern qed jgħin liż-żgħażagħ għas-saħħa fiżika billi jagħtihom sħubija f'ġim b'xejn għal 6 xhur. Hemm bżonn aktar għajnuna fejn tidħol is-saħħa mentali għax dik iċ-ċavetta għal ħafna żgħażagħ biex ikomplu għaddejjin u jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Mart il-Prim Ministru wkoll trattat it-trobbija ta' binta Georgia May u rrakkontat storja ta' meta kienu marru btala Korfu u binta xtaqet tipprattika l-isport favorit tagħha u sabula għallim biex jeħodha dawra biż-żwiemel. Tit-tifla rikbet u jiena mmort warahom bil-pass. Sa fejn wasalt, kemm irnexxielek? U f'daqqa waħda għaddu jiggaloppjaw biż-żiemel u jiena rid niġri warahom it-8 ta' filgħodu, niġri wara ż-żiemel u niġri ftakar sirt ħamra nar u ma nistax inlaħħaq magħhom. U mbagħad f'daqqa waħda ma narawhomx iktar. Tant bdew jiġru li ma narajx iktar il-tifla u panikjajt u nipprova nipprova nsib il-passi ta' żwiemel niġri warahom. U tant ġrejt u mxejt il-bot li ma stajx insib fejn qiegħda. Dr. Abela esprimiet il-mumenti ta' ansjetà li għaddit minnhom wara li ħallit lil binta tmur għal-lezzjoni f'foresta maqtuqa minn kollox u minn kulħadd. Sija ġibija u dit-tifla ferħana kemm ħadet pjaċir, turin ir-ritratti fejn ħada ħdejn il-baħar u qalt li xi ġara fejn tibki. Ħadd il-ħabba fik, ħadd għax sibt li tliftek għal dejjem. Il-podcast sħiħ Isma' Din jista' jiġi segwit fuq il-paġni ta' Facebook tal-podcast u ta' Dr. Lidia Abela stess, waqt li se jkun disponibbli iżjed tard fuq YouTube, Spotify u Apple Podcast.